Fl-laqali il-kap tal-Partit Nazzjonalista kellu mal-Alleanza tal-ESG, Bernard Gregg tkellem dwar l-importanza li titjib il-kwalità tal-ħajja, speċjalment fl-aspetti ambjentali, soċjali u b'governanza tajba. Bernard Gregg saħaq li wasal iż-żmien li tittieħed azzjoni sabiex titjib il-kwalità tal-ħajja ta' kulħadd. Barra minn hekk, Bernard Gregg qal li l-ESG għandu jkun għana ewlieni għan-negozji kollha biex jtejbu r-responsabilità soċjali ta' kulħadd. Aħna ltqajna mal-Alleanza ESG biex nisimgħu, biex nitalmu, biex niddiskutu, mhux biss x'qegħdin jagħmlu is-CEOs il-kumpaniji rispettivi li qegħdin fl-Alleanza imma wkoll l-Alleanza nnifisha fuq l-ESG. X'inhi ESG? ESG huwa metodu, sistema ta' kif aħna nistgħu minn sfida noħolqu opportunità biex dan il-pajjiż inkunu nistgħu inżidulu nsaħħulu l-ambjent, il-kwalità tal-ħajja, il-governanza ma' wkoll id-drittijiet tal-ħaddiema, l-kundizzjonijiet u tax-xogħlijiet tal-ħaddiema. Bernard Gregg qal li l-Partit Nazzjonalista ilu jħares lejn l-ESG għal aktar minn sena, tant li dan l-element kien importanti ħafna fil-programm elettorali ta' din is-sena. Huwa opportunità ta' kif l-ekonomija tagħna tista' tkompli tikber, kif il-poplu jista' jkollu kwalità ta' ħajja aħjar u kif il-kumpaniji jistgħu flimkien anka kumpaniji żgħar kbar imma anke medji b'inċentivi fiskali kif ipproponejna aħna fil-programm elettorali jkun jistgħu jagħmlu l-investimenti meħtieġa it-tibdil bil-mod kif huma jmexxu fil-governanza tagħhom imma wkoll jerfgħu responsabiltajiet billi jkollhom kundizzjonijiet tajbin ta' xogħol u investimenti fejn jitlu natura ta' ambjent biex inaqsu anke l-emissjonijiet u l-footprint tal-karbonju ħalli allura il-pajjiż ikun jista' jimxi l-qoddim. Min-naħa tiegħu il-fundatur u l-konsulent tal-Alleanza tal-ESG, David Xwiereb, qal li diġà bdew jieħdu azzjoni sabiex ikunu indirizzati diversi għanijiet. Huwa rrimarka li l-aspettattivi tal-klijenti qed jinbidlu fejn issa qed ikun hemm aktar kuxjenza dwar l-ESG. Barra minn hekk il-Perit Xwiereb saħaq fuq l-importanza li l-entitajiet jaħdmu kollha flimkien. Kif din l-Alleanza ġiet flimkien biex tikkollabora għal leaders fid-dinja tal-business u tal-ekonomija, importanti li fil-waqt li nuru li aħna qegħdin nagħmlu dak li aħna ngħidu li qegħdin nagħmlu, dan ma jistax isir mingħajr kollegament mal min għandu influenza fuq il-policies tal-pajjiż. U dan huma l-ġiex partiti l-kbar li għandna fil-Parlament, inkluż ovvjament il-Partit Nazzjonalista. Huwa importanti li dan it-tranzizzjoni lejn ekonomija differenti tista' ssir biss forma ta' kollaborazzjoni bejn l-entitajiet kollha li għandhom influenza. Ovvjament il-Partit Nazzjonalista għandu din l-influenza li jista' jgħin f'din it-tranzizzjoni. Giulia Falzon għal Net News.